Bli għamel Jason Azzopardi l-erba' waqt il-ħin tal-aġġornament fil-Parlament wara differenza ċara bejn Gvern Laburista u dak Nazzjonalista quddiem l-irregolaritajiet. Dan hekk kif id-deputat Nazzjonalista kixef li l-Gvern Nazzjonalista ta' qabel l-2013 kienet jaħbi t-taħwid u l-investigazzjonijiet importanti li kienu qed isiru fid-dipartiment tas-sajd. Għalu dan is-segretarju parlamentari Clint Camilleri u l-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Joseph Caruana f'konferenza tal-aħbarijiet. Is-segretarju parlamentari Clint Camilleri staqsa kif Jason Azzopardi ħa propju 10 snin sħaħ sabiex jagħmel dan ir-rapport pubbliku, kif ukoll dwar kif il-persuna konċernata ġiet sospiża mid-Dipartiment tas-Sajd u trasferita f'awtorità oħra li taqa' taħt ir-responsabbilta tal-istess Azzopardi. Hawnhekk staqsa kif dak iż-żmien li sar it-trasferiment ta' Adriana Fenek Farrugia, Jason Azzopardi ma kienx irraġuna kif qed jirraġuna llum. Dan al-kontrarju ta' Gvern Laburista li mal-ewwel ħa l-azzjoni neċessarja kemm fejn tidħol leġiżlazzjoni sabiex nikkontrollaw aħjar dan is-settur, kif ukoll meta sibna l-irregolaritajiet ħadna azzjoni mal-ewwel kemm permezz ta' tħarrib ukoll ħarrabna ġifieri il-ħut it-ton minn ġewwa l-gaġeġ dak li nstab ekstra, kif ukoll permezz ta' rapporti li saru lill-Pulizija li permezz tagħhom imbagħad setgħet tinfetaħ ukoll investigazzjoni maġisterjali. Min-naħa tiegħu il-kandidat Joseph Caruana qal li d-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kixef skandlu kbir kemm għalih personali kif ukoll għall-aħħar Gvern Nazzjonalista li hu kien jagħmel parti minnu. Iġveri rapport tal-IIT kien jeżisti diġà imma minflok twaqfet minn taħt il-Ministeru ta' George Bush u tpoġġiet taħt il-Ministeru ta' Jason Azzopardi. U Jason Azzopardi abbraċċa ħaddana feħdanu ġifieri ħadda taħt id-dekasteru tiegħu. Kien kontent biha, allura fejn poġġi lilu llum il-ġurnata. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.